Appell għal-oti ta' kutri u anke ħwejjeġ mill-SOS Malta l-immigranti f'pajjiżna. Dan kif it-temperatura f'pajjiżna f'dawn il-ġranet niżlet sew, xi ħaġa li qed taffettwa mhux ftit l-immigranti fiċ-ċentri ta' detenzjoni. Fl-aħħar jiem daħlu Malta mal-200 immigranti ieħor b'rapporti li l-awtoritajiet qed isibuha diffiċli jsibu spazju fejn iżommuhom. Aħna l-aktar li qed nappellaw bħalissa huma kutri ma xem bżon ta' kutri u underwear ġodda. Kemm għal-nisa u kemm għall-irġiel ukoll. Ifimni l-iktar minħabba n-nies li jgħixu li ġejjin ġodda, speċjalment għax ikun hawn in-nuqqas tagħhom u l-kesħa li hawn mhux biżejjed kutra waħda pereżempju. Rtjana li kelmitna fisem l-SOS Malta għaltinna li dal-appell li qed isir hekk ukoll bi preparazzjoni għal aktar immigranti li jafu jidħlu f'pajjiżna fil-jiem li ġejjin. Fimni, li kun hawn l-appelli meta jkunu dajsa ġejja jkunu dejjem fuq l-aħbarijiet ngħidu aħna niġbru għalli jista' jkun il-bżonn. Preparati għall-eventwal li jkunu ġejjin. Intant fi żmien il-festi l-SOS Malta tennew l-appelli tagħhom għal ħtieġa ta' aktar ħwejjeġ fosthom anki żraben u flip-flops.